Filwaqt li numru ta' studjużi tal-istorja qed jappoġġjaw l-appell tal-ġurnalist Dione Borg biex l-Istat jirrikonoxxi uffiċjalment żewġ vittmi oħra tas-7 Giugno, il-Prim Ministru Joseph Muscat għadda din il-proposta għall-kunsiderazzjoni għaċ-ċentinarju tas-7 Giugno. Dan wara li Borg bat komunikazzjoni li fiha appella biex l-Istat jirrikonoxxi uffiċjalment li żewġ vittmi oħra tas-7 Giugno 1919. Fil-komunikazzjoni tiegħu il-Prim Ministru rrefera għal plakka li hemm fil-ġenb tal-monument tas-7 Giugno li fiha hemm speċifikat li minn fost il-feruti kienu mietu wkoll Francesco Darmanin u Tony Caruana. Din il-plakka kienet poġġiet fil-ġenb tal-monument wara li dan kien inġib lura mill-ġnien ta' Hastings. Il-professuri Henry Frendo, Joe Pirotta u Raymond John ingħaqdu mal-appell ta' Dione Borg u qed jesprimu pożizzjoni favur dan l-appell. Il-proposta tinkludi li l-ismijiet ta' Caruana u Darmanin jkunu mnaqxa mal-monument tas-7 Giugno il-Belt. Filwaqt li hu stabbilit kif u biex miet Darmanin, ftit kien hemm informazzjoni dwar Caruana ħlief li dan miet l-isptar Santo Spirito. Min aktar riċerka li saret mill-ġurnalist Dione Borg beda jirriżulta li Tony Caruana ma jissemma f'ebda dokumenti uffiċjali tal-isptar, iżda floku jissemma Antonio Cassano. Min riċerka li saret fl-arkivji ta' Santo Spirito jirriżulta li f'dan l-isptar ma miet ebda Antonio jew Tony Caruana fl-1919, iżda miet Antonio Cassano. Il-kittieb Paul Bartoloj sostni li fil-fatt il-vittma hu Antonio Cassano u mhux Antonio Tony Caruana. Kienu diversi storiċi oħra fil-passat li stabbilew li fis-7 Giugno kienu mietu 6 vittmi u mhux 4. Minkejja dawn il-fatti storiċi l-Istat Malti ma approvax uffiċjalment lil dawn iż-żewġ vittmi.